Il-Maltin saru aktar avventurużi fl-għażla tad-destinazzjoni għall-btala tagħhom. Skont ċifri pubblikati mill-Uffiċċju tal-Istatistika l-NSO, fl-ewwel 6 xhur naqsu l-għadd ta' persuni li jażlu xi pajjiż tal-Unjoni Ewropea bħala destinazzjoni tagħhom, filwaqt li żdiedu b'5.5% l-persuni li jażlu li vjaġġaw lejn xi pajjiż li mhux fl-Unjoni Ewropea. Qabel il-vjaġġ kien rakkomandat li jitlaqmu kontra diversi tipi ta' mart skont il-pajjiż li jkunu se jżuru. Waqt żjara fil-klinika tat-tilqim fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana, it-tabiba Justine Farrugia Preka spjegat li bejn Jannar u Lulju li għadda ftit anqas minn 8,000 persuna f'Malta u Għawdex talbu biex jitlaqmu jew għal rakkomandazzjonijiet dwar kif jieħdu l-mediċini kontra l-malarja. 1400 minnhom f'Lulju. Dis-sena żdiedu ħafna nies li qed isifru f'daw il-postijiet u qed nispiċċaw nirrakkomandaw anke l-familji sħaħ ġifier bit-tfal żgħar għax ikunu sa jsifru bit-tfal f'dal pajjiżi. Fatt ta' pajjiżi fil-punent tal-Afrika u l-Amerika t'isfel huwa obbligatorju li wieħed jitlaqqam kontra l-yellow fever, marda serja li tiġi trasmessa minn nemusa. Meta dak li jkun jiġi hawnhekk bl-appuntament u naraw li sejjer f'daw il-postijiet fejn din hija mandatorja, aħna nagħtu t-tilqima u nagħtuhom ukoll ċertifikat isfar li kollhom jippreżentaw huma u deħlin f'dan il-pajjiż. Għalhekk huwa importanti li min ħajkun ħajsifer barra mill-Ewropa jkellimna biex jara għandux bżonn din it-tilqima mandatorja x'inkella jkollu jagħmel żmien ta' kwarantina qabel ma jidħol fil-pajjiż. Dr. Farrugia Preka spjegat li t-tilqima l-btala jinxtara mill-persuna li tkun se ssifer u jiġi amministrat bl-ħlas fil-klinika tat-tilqim. Però meta jkollna nies sejrin ħajamlu xi xogħol tal-missjoni ġil ma' nies oħrajn fil-bżonn barra minn Malta dawk il-tilqimiet ikunu b'xejn minn għandna jingħataw b'xejn ma jħallsu xejn. Kull min se jsifer f'pajjiż li lin mill-kontinent Ewropew huwa mħeġġeġ li jagħmel appuntament mal-klinika tat-tilqim fiċ-ċentru tas-saħħa tal-Florjana jew ta' Rabat Għawdex.